il lumija hija ġurnata storika fl-istorja ta' l-ordni ta' Santu Sepulkru u Malta. Għaliex għall-ewwel darba fl-istorja kappella li hija importanti wkoll għal Malta stess, kappella ta' duna li tinsa fir-rabat se um, ant l-ordni għal ftehim li għajduħsi bħal 30 sena li ġejjin. Il-kappella hija waħda ta' seklu 17, fija ħafna pregi fija li ħafna nis forsi illu ma jafux bijom għalix magniċet tintuża bħala bħala kappella. L-idea li kienet ġiet għandi xi żmien ilu meta jiena komunikajt mal l wara ftit minuti mill-ewwel ikkonċeda li il kappella tagħmel sens jekk tiġi għandna x'nerġgħu nibdew nieħdu um, l-ispun tagħha bħala kappella li toffri servizzi. Għal-daqstant, minna unek Min qalbi kollha, ġifiri mhux għalija biss imma l-membri, mhux ta' Malta biss imma anka mondjali għaliex aħna għadna lil kulħadd tal-litana din il-kappella fidejna. Sipjana huwa li nebdew nagħmlu l-qudisat fija, l-ewwel ġimgħa tax xar mhux għall-membri biss, iż per primarjament tal-membri, però anka l-komunità temmek u anka Maltin u hawn oħrajn.